Pajjiżna dejjem kien ċaru konsistenti favur appoġġ għall-Ukrajna permezz ta' strumenti li jkunu konformi mal-liġi internazzjonali u tal-Unjoni Ewropea u li jirrispettaw in-newtralità kostituzzjonali ta' pajjiżna. Dan kien il-kliem tal-Prim Ministru Roberta Bela wara s-summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell bejn il-mexxejja tal-Istati membri fl-Unjoni Ewropea. Kien f'dan l-ispirtu li d-diskussjoni bejn il-mexxejja waslet għal qbil dwar strument ta' self konġunt mill-Unjoni Ewropea li jiffinanzja l-ħtiġijiet tal-Ukrajna għas-sentejn li ġejjin. Dejjem ħadna l-pożizzjoni li aħna favur li ngħinu lill-Ukrajna imma bi strumenti li jkollhom bażi legali soda li jkunu konformità mal-liġi Ewropea u dik internazzjonali u li ma jesponuniex għal potenzjal ta' danni illi jista' jġibek letteralment arkubtejh. Jew arkubtejk. Huwa propju dak illi wasalna lih il-bieraħ kmieni filgħodu, jiġifieri l-Ukrajna s'għandha l-finanzjament għas-sentejn illi ġejjin, imma mingħajr ma hemm inness mal-assi Russi u allura dik il-potenzjalità ta' danni fil-konfront ta' pajjiżna assigurajna illi ma tkunx qed hemmhekk. Matul din il-laqgħa l-mexxejja ħadu wkoll kont tal-iżviluppi fil-Lvant Nofsani u l-progress fl-implementazzjoni tal-pjan ta' paċi fir-reġjun. Il-Prim Ministru Malti nnota li s-sitwazzjoni tibqa' waħda instabbli u fraġli waqt li rispons kollettiv għadu nieqes b'detriment għal ħafna vittmi innoċenti li qed jibqgħu ibatu. Il-Kunsill Ewropew iddiskuta wkoll is-sitwazzjoni ġeoekonomika u l-kompetittività tal-Unjoni Ewropea. Hawn Dr. Bella saħaq li l-kompetittività tibqa' kruċjali għall prosperità fl-Ewropa u tenna li l-aċċessibilità tas-suq waħdini hi kruċjali biex dan ikun assigurat u s-suċċess ikun iggarantit għall-istati membri kollha. Il-mexxija kellhom ukoll l-ewwel diskussjoni dwar il-Baġit Ewropew għas-snin 2028-2034 fejn ingħata rendikont tal-progress milħuq taħt il-Presidenza Daniża u ġie diskuss il-pjan għal fażijiet li jmiss tan-negozjati bil-għan li jintlaħaq qbil sa tmiem is-sena d-dieħla. Diġà tkellimt kif għamilt il-bieraħ jiġifieri illi jridu jittieħed konsiderazzjonijiet tar-realtajiet partikolari ta' pajjiżna li jkollna ftehim li jkun wieħed bilanċjat, issa deħlina l-sena ta' diskussjonijiet intensivi ħafna li tittarana li naslu għal ftehim pressappoco daqs sena oħra u hemmhekk ukoll li naturalment kruċjali li nibqgħu iffukati immens biex nerġgħu nġibu dan il-pakkett ta' fondi Ewropej tant importanti għall-poplu tagħna. Qabel is-summit il-Prim Ministru Roberta Bela ħasemm ukoll flaqa ta' koordinament fuq it-tema tal-migrazzjoni flimkien ma' 14-il stat membru ieħor u l-Kummissjoni Ewropea.